għandu 172 kabina tal-passiġġieri tal-ewwel klassi, 71 tat-tieni klassi u 109 tat-tielet klassi. Twil 148 metru u wiesa' 15 filwaqt li jiżem għal 10,300 tunnellata. Il-vapur tal-merkanzija le Polynesien imbena minn kumpanija Franċiża u ġie varat fit-18 ta' April tal-1990. Dan il-bastiment kien ukoll mammar b'żewġ kanuni għad-difiża tiegħu, wieħed fuq quddiem u l-ieħor ferm ikbar li kien fuq wara. Nhar id-9 ta' Awwissu tal-1918 għal ħabta ta' 8 ta' flaxija, torpido ta' sottomarin Ġermaniż laqat lil dan il-vapur. Emy Farrugia li żar dan il-vapur bosta drabi tkellem magħna dwar ix-xebħ bejn il-bastiment le Polynesien u t-Titanic. Polynesien hija storja interessanti, ftit nies jafuha, jinsab ukoll ftit barra l-Nuxar, xi kilometru barra mis-sikka tan-Nuxar. U waqt it-Titanic forsi qiegħed fil-fond wieħed biex jarah irid jinżel submersible bil-mears, għaw Malta kull ma huwa bejn 50 u 60 metru. Allura ħafna d-dasa kemm Maltin u kemm barranin jiġu għaw Malta biex jaraw ukoll dan il-famuż bastiment li llum il-ġurnata isir ukoll famuż mal-komunità tal-dasa kemm lokali u kemm barran ta' barra. Il-lejla wara l-aħbarijiet tkunu tistgħu ssegwu f'aktar dettall l-istorja tal-Polynesien flimkien ma' Emy Farrugia fuq il-programm Mad-daqqatajn.